li ħajnejk bħal-inti hemżifa ħnajnin la xejn fruħat. Tajt id-dinja inti għal-ġemb, siffi dan il-kem, dawk li rwifem filna barra triq għax-xita urat. Ktajjen tal-ward mal-bilsa tan-nar min fuq ħarsek naqra slim. Wedni li menx ħatħlif il-għam ix-xemx għax inħobbok tajt il-ħadd li tajt il-ħadd. Xas ansi kif tkun viċin nemmen fit-bissin tisma' kordi flena tal-għamin li mhux miktub. Ftaħna bidli l-aħjar żmien taħt awsal l-win finna sejħa żiża ta' żmewwien li timla l-lum. Ftit imxinat inħoss li fkat bnejna ħolma fuq il-blat. Wedni li memx ħatħlif il-għam ix-xemx għax inħobbok tajt il-ħadd. Imbasta nimxu jitfid u nasmu tal-bit kif inġemma it-tifkiriet. Ma rriġseb jew flus li fisklu l-irjus bis nirridek mhux segret. Jekk intwedni li m'hemmx ħadd ieħor taħt id-dawl tax-xemx ngħidlek ftit imxinat bnejna ħolma fuq il-blat u tajt il-ħadd